Il-Maltin wieġbu għas-sejħa wara li l-wien bojot u ħomor tal-bandiera Maltija, familji, studenti, ħaddiema, pensjonanti kollha miġbura flimkien fil-protesta nazzjonali li saret il-ħadd kontra s-serqa tal-kwalità ta' ħajjitna. In-nies li tkellmu ma' Net News semmew id-diversi problemi li hawn f'pajjiżna bħalissa u r-raġuni għaliex ħassew li kellhom jattendu għal din il-protesta. Bosta kienu dawk li kkummentaw fuq kif affettwathom l-għoli tal-ħajja u qalu li jinsabu inkwetati bir-rata maġla ta' kif qed jolew il-prezzijiet. Qegħdin nipprotestaw imħabba il-lejxin tagħna bażikament, l-ambjent, il-mod kif il-gvern qed jisfrutta l-ambjent ta' Malta bażikament li huwa importanti għat-tfal u għall-uliedna. Naħseb jekk tħares madwar iktar l-ambjent biss huma affarijiet li xi ħadd irid jagħmel xi ħaġa fuqhom. Għalfejn qed hawnhekk illum il-protesta? Biex nipprotestaw kontra l-għoli tal-ħajja u l-kontijiet tad-dawl. Effettwatna, għax meta niġu biex naraw fl-aħħar tax-xahar xieqpanna qed inħossu d-differenza. Qed jisirquna ħajjin. L-għoli tal-ħajja kull ġimgħa kull meta tmur tixtri mis-supermarket dejjem issib il-prezzijiet ogħla. Qatt ma ssibhom irħas għall-lajbira. Kull jumejn jolew. Meta qed jolew l-affarijiet, aqqas biss għadhom jafu kemm qed jolew l-affarijiet. Meta nqis ngħid il-familji li għadhom irabbu tfal, għandhom xi lown wara darhom, għejdli kif qegħdin jgħaddu. Naraw l-affarijiet bażiċi li tilaj. Ovvjament hemm konsern kbir, speċjalment għal min jiflaħ inqas. Oħrajn semmew il-bżonn li tittieħed azzjoni għaliex il-kwalità tal-ħajja ta' diversi individwi sejra lura hekk kif il-gvern ta' Roberta Bela qed jibqa' għaddej romblu minn fuqhom. Il-protesta tal-ħadd kienet indirizzata mhux biss mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech iżda wkoll numru ta' kelliema oħrajn li fissru kif il-pajjiż għandu bżonn soluzzjoni ċara għall-isfidi li għandna qudiemna.